Il-proġett li tant ilu jiftaħar bih il-Prim Ministru, l-Iskola Medika ta' Barts, infetaħ sentejn wara li suppost. L-erba l-Prim Ministru Joseph Muscat, akkumpanjat mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, telgħu għawdex biex jinawguraw dan il-proġett u jipproġettaw daqs li kieku qed jinawguraw xi struttura ġdida. Tantu hekk li uffiċjali ta' Barts pruvaw iqarqu billi qalu li s-sit fejn tinsab din il-binja sa żmien ilu kien biss ħofra. Iżda dan mhux minnu għaliex il-binja mhix waħda ġdida, iżda kienet tintuża bħala ċentru għat-tfal. Dan iċ-ċentru issa ttieħed lil-Lawċin biex minflok tingħata lil privat u tintuża bħala skola minn Barts. Il-ħofra li saret referenza għaliha tinsab fuq in-naħa l-oħra fejn suppost qed topera l-parti l-ġdida tal-isptar Tawdex, iżda x-xogħol ta' kostruzzjoni għadu għaddej. Il-Prim Ministru Joseph Muscat oriġinarjament kien wieħed 300 student sal-5 sena mill-bidu tal-proġett, iżda llum kellu jammetti li fallit din il-weda, hekk kif l-ammont u biss ta' 59.